L-iskart organiku ġenerat mill-istabilimenti tal-ikel ser jinbidel f'sors ta' enerġija nadifa. Dan permezz ta' proġett pilota li tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli, flimkien mal-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zera Faċivelli. Il-proġett li mistenni jibda mis-7 ta' Mejju ser jara l-ġbir ta' skart organiku isir bejn is-sija u l-5 ta' filgħodu nhar ta' sibt u nhar ta' ħadd. B'hekk ser ikun parti mill-pjan fit-tula li maniġjar tal-iskart sal-2030 u ser jaħdem billi l-istabilimenti jisseparaw l-iskart tagħhom u jitpoġġa f'kontenituri b'tabella biex tkun evitata l-kontaminazzjoni. Il-bars u ristoranti kummerċjali kollha diġà ġew avżati permezz ta' idra minbauta lilhom bl-informazzjoni meħtieġa ħalli b'hekk ikunu jistgħu ħejju għal dan il-proġett. L-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali ser tkun qed tikkollabora mal-Ministeru għall-Enerġija fit-tmexxija ta' dan il-proġett. Intant il-President tal-Assoċjazzjoni, Mario Fava, stqar kif kien il-pass naturali għal dan il-proġett li jkun estis għall-istabilimenti kummerċjali li jiġġeneraw ammont sostanzjali ta' skart ta' dan it-tip. Dan qed isir li x'nemdu bis-sħiħ li bħal ma sar fil-lokalitajiet kollha ġewwa Malta għawdex issa kien emess il-lokandi u ristoranti li jipparteċipaw f'dan il-proġett. Nemnu li proġett bħal dan ħajwassal biex ikonna iktar reġenerazzjoni ta' enerġija iktar nadifa li x'nemlu bis-sħiħ li l-iskart huwa riżorsa importanti li pajjiżna għandu bżonn juża. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija, Mirjam Dalli, sqaret kif permezz ta' dan il-proġett mistennija li jintlaħqu żewġ miri importanti fil-qasam tal-immaniġġar tal-iskart. Nemmen li b'dan il-mod inkunu qegħdin nilħqu żewġ miri, inkunu qegħdin nimxu l quddim biex nilħqu l-miri tagħna ta' fejn jidħol is-separazzjoni tal-iskart u riċiklaġġ tal-iskart, u nkunu qegħdin inkomplu fil-mixja tagħna biex dan il-pajjiż naraw li nkunu qegħdin produċu aktar enerġija nadifa.